ton rire, fillette, lui tournait la tête et la voix de son cœur dit ciao. Interessanti li tlaqt minn Malta fi żmien meta kont ġbajt Malta, letteralment kont inħoss li rrid nitlaq il-barra għax kont inħoss iċ-ċokon ta' Malta qed jifgani. Ġifieri issa 13-14 sen ilu. U vera ma ħassejt li m'għandi xejn iktar x'nagħmel Malta, ħassejt li rrid nimraħ. Però wara ftit ħassejt in-nuqqas ta' appartenenza. Kelli bżonn illi nitlaq vera imma nieħu lil Malta miegħi. Ma ġratx immedjatament, ħadet ftit ta' żmien. Jibqa' l-fatt illi meta jintlaqt minn Malta u mort il-Lussemburgu kont naħdem bħala traduttriċi f'unità Maltija. Jiġifieri qatt f'ħajti ma kont użajt il-Malti fix-xogħol daqskemm bdejt nużah meta tlaqt minn Malta. U dik kienet interessanti li meta kont Malta kont nitkellem bil-Malti imma nuża ħafna l-Ingliż, il-kitba Ingliż. Kont nagħllem l-Ingliż, l-Università kont nagħllem bl-Ingliż. Jiġifieri il-lingwa li kont nuża Malta kienet iktar l-Ingliż mill-Malti. Mentri x'intlaqt minn Malta, il-Malti biss kont qed nuża, ma tantx kelli kif taqbad tgħid iktar kont inkun ma' Maltin. Konna kollha kemm aħna traduttura allura kien hemm qisu kif tgħid pressjoni fuqna biex nużaw il-Malti. Kellna wkoll kif tgħid ordni biex nikdbu bil-Malti anka kan nikdbu emails fl-ambjent tax-xogħol il-Malti kellu speċi ta' jiddomina kollox. U dak ġie eżatt pratikament fl-istess żmien li bdejt nikteb bil-Malti, kont bdejt nikteb ftit qabel li kienet ukoll qisha preparazzjoni għal dat tip ta' xogħol. Allura f'daqqa waħda l-Malti sar importanti ħafna anka l-fatt li hija l-preżenza Maltija kif semmejt inti, il-lingwa kienet dik il-preżenza li ġarrejt miegħi meta tlaqt minn Malta. Fid-dinja tal-arti ma bdejtx bil-kitba, bdejt bil-teatru, għalkemm kont forsi nikteb qabel ma kont nikteb għalija nnifsi minn dejjem, imma bdejt bit-teatru. Ġifieri hemmhekk l-iktar li ħassejtni komda u fit-teatru, teatru sperimentali, kien tip ta' teatru fejn l-istess ma rridx nagħmel xi ħaġa fit-teatru lesta, ma rridx illi hemm dram li rrid intella u jew hemm kumpanija teatrali li rrid nidħol fiha. Bħal f'kull ħaġa li nagħmel, irrid nagħmel xi ħaġa li forsi għadha ma teżistix, mela rrid noħloq gruppien, irrid li l-affarijiet noħolquhom aħna. L-istess fil-kitba m'għandix idea kif tikteb imma ħanipprova. Jiġifieri dejjem hemm dal-element ta' kurzità, esperimentazzjoni, tgħid jirnexxieli nagħmilha din, jiġifieri għalhekk għedlek għadni ma nafx sa nagħmel la nikber għax proprjament ħanipprova nsib xi ħaġa li ma nafx u ħanipprova nagħmilha. Di bħal ktibt rumanz dwar l-skateboarding u nista' ngħidlek li s-sena l-oħra tlajt fuq skateboard l-ewwel darba. Ġifieri dejjem nipprova nagħmel xi ħaġa li mill-bidu naf li dik xi ħaġa li ma nafx nagħmilha, mela rrid nippruva. U fit-teatru jiena qatt ma kont inħossni kapaċi nagħmel teatru għax jiena persuna mistija ħafna, ġifieri mort għal xi ħaġa li ħadd offri sfida. U l-kitba l-istess, ġifieri le ma kontx noħlom li nsir kittieba għax konni tgħid mhux ħajrnexxieli nikteb. Ma hekk wasalt għaliha billi qed jagħmilha ħadd ieħor bħas-sewqan, għamilt ħafna snin ma nsuqx imbagħad qed imma kulħadd qisu qed isuq ħanipprova nsuq jien ukoll.
ta' kittieb. Ovvjament bdejt nikteb fantazija. Dik kienet deċiżjoni speċi pers li il-triloġija tal-Fiddien ma nkitbux minni biss, kien proġetti għaju ta' Simon. Kien żmien meta konna din naqraw dak it-tip ta' kodba, triloġiji, element fantastiku. U għedna ħasra li da mawx da tip ta' kodba bil-Malti. U id-deċidejna, fil-fatt bdejna nikdbu mhux biex jiġu pubblikati, ma kenniex ideja li ħajġu pubblikati. Għedna nagħmlu esperiment, naraw hekk nistgħux nużaw il-lingwa Maltija biex nikdbu dat tip ta' kodba. U dik irnexxiet. Malli spiċċa il-proġett tal-Fiddien, dak it-tip ta' kitba, jiena qed issa irrid qabel ma niġi timbrata bħala kittieba tal-fantazija u kittieba ta' tfal, irrid nikteb għal udjenza tikka differenti u xi ħaġa li hija iktar forsi għal qalbi mill-fantazija. Nammetti li Simon nħobb il-fantazija iktar minni. Mentri jiena iktar nħobb stejjer futuristi u daqsxejn fantaxxenza u fil-fatt Magna Mater huwa dak it-tip ta' forsi. Ma nistax ngħid l-iktar ġenru li joġobni. Fil-fatt li nista' ngħid huwa li jiena nħobb naqra bħala qari ħafna tipi ta' kodba, ġifieri m'għandix ġeneru partikolar ngħid propju da. Li nista' ngħid huwa li meta naqra ktieb ikun x'ikun, jista' jkun ambjentat fil-passat, jista' jkun science fiction, thrillers. Jekk joġobni, naf x'joġobni fih, ma naħsibx li l-ġeneru jkun qed joġobni. Iktar l-esperimentazzjoni fin-narrativa teknika ta' il-mod kif qed tingħad din l-istorja. U bil-mod kif nesperimenta bħala qarrejja, nista' ngħid li nesperimenta bħala kittieba. Ma rridx ninqabad. Għax daqqa waħda ma li ħareġ Magna Mater lajt it-timbru ta' young adult author. U għedt, tajjeb, imma dan huwa l-esperimentazzjoni tiegħi. Jiena rrid niskopri ġeneri differenti. Ħanara fejn jiena tajba jew fejn nħossni l-aħjar fil-kitba. Issa meta ġiet għall-kitba, ovvjament dejjem nikteb bil-Malti, u għal ħafna snin kont qed nikteb mill-perspettiva ta' xi ħadd illi jgħix Malta. Kemm jekk qed nikteb fantazija, kemm qed nikteb fil-futur, kemm qed nikteb taf kif fi żmien li għadu ma jeżistix Malta, qed noħloq finzjoni. Imma dejjem qisu mill-perspettiva ta' xi ħadd illi qiegħed Malta. Però meta bdejt nikteb Rocket, ħassejt li u kienu għaddew kważi viċin tal-10 snin minn kemm inni tlaqt minn Malta, ħassejt li dik ma stajtx nagħmilha hekk. Tarax Malta tant kienet qed tinbidel u jiena m'iniex preżenti hemmhekk. Illi iddeċidejt li l-karattru prinċipali, l-karattru ewlieni, fil-fatt mhuwiex xi ħadd li trabba Malta. Huwa xi ħadd li jgħix barra fat il-Kroazja u li jmur lura Malta u qed jiskopriha bil-mod il-mod. Kelli ħassejt li hekk biss stajt nikteb minnajn kważi ta' xi ħadd. Mhux il-personaġġ huwa barrani, jiena ovvjament m'iniex barranija, ma kultant inħossni barranija meta mmur lura Malta u ma narafx ngħid hawnhekk tant inbidlu l-affarijiet li qasna fejn qiegħda. Ħafna mill-elementi ta' Rocket ġejjin mingħajr ma rrid mid-dokumenti li naħdem fuqhom fix-xogħol fis-sens illi pereżempju, l-iktar waħda ovvja hija tat-tibdil fil-klima. Dik hija preżenti fid-dokumenti kollha li nittraduċi, allura qisu dik il-preokkupazzjoni bil-problemi tat-temp, tal-klima u hekk hemmhekk qegħdin, ovvjament minn hemm ġejjin.
Però anke l-fatt li ambjentajt l-istorja fil-futur, il-ħaġa bdiet ftit qabel Rocket, bdiet f'Magna Mater. Hemm konnessjoni bejn żewġ kotba. Magna Mater huwa inħossu huwa prequel għal Rocket. Min jaqrom flimkien jinduna li wieħed prattikament ikompli b'xi mod ikompli mal-ieħor. F'Magna Mater kollox ambjentat, kollox iseħħ fis-sena 2020. Ir-raġuni kienet li jiena kont qed nikbu fl-2010 imma d-dokumenti tiegħi kienu kollha kif tgħid programmi u inizjattivi u pjanijiet ta' pjanitazzjoni tal-Kummissjoni bil-perspettiva tal-2020. Ġifieri id-data 2020 kienet tkun preżenti fid-dokumenti kollha li qed nittraduċi. Tant illi kultant kont meta rrid nikteb id-data ta' dak iż-żmien, kont nieħu żball u nikteb 2020 minflok 2010. U dik ġalitni naħseb issa li kieku, speċi ta' kieku kelli nimmaġina l-2010 Malta, l-2020 Malta. Kif nista' nimmaġina? U minn hemm bdejt nibni speċi Malta 10 snin wara. Ovvjament issa l-2020 huwa s-sena d-dieħla. Meta ġejna l-Rocket, l-istess, bat ħafna elementi mill-dokumenti li nkun qed naħdem fuqhom u tfajt dawl fuqhom issa fi struttura iktar fittizja. Jien m'għadniex ngħix Malta u bil-mod il-mod qed nitqaċċat mill-eruq tiegħi. Li hija preokkupazzjoni valida ħafna għal min ikun telaq minn pajjiżu. Se jiena ħadd ma ġalni nitlaq minn pajjiżi, rrid nitlaq jien u fil-fatt aċċettajt, rrid dan ix-xogħol propju bħala mod kif nitlaq minn Malta ma jkolli s-sigurtà ta' xogħol tajjeb. Però jibqa' l-fatt li tkun il-bot u jgħaddu s-snin u tibda tgħid imma jien min jien eżattament jekk m'għadniex ngħix Malta ma jien Maltija, issa għandi t-tifel tiegħi twilet hawn, però hu stess iħossu Malti. Imma xeruq tajtu, xeruq għandu. Allura din il-kwistjoni tal-eruq hija kwistjoni li tippreokkupani, nqatta' ħafna ħin naħseb fuqha, speċjalment imbagħad wara li mitu l-ġenituri tiegħi u minn kif rajta hawnhekk madwarek dan huwa dil-kamra hija kważi l-kamra tal-memorji tal-ġenituri tiegħi għandi l-affarijiet li kienu tagħhom u nġibhom miegħi. Għax għalija huwa importanti ħafna il-passat tiegħi jisni dejjem inġorru miegħi. Kemm fl-oġġetti li ġejjin mill-passat biex il-memorja tibqa' ħajja, kemm fid-djarji, pereżempju dik hija r-realtà tiegħi. Il sen ilu meta Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea, kien fi żmien fejn ftit qabel literalment kont qed nibża li l-Malti ħajmut. F'daqqa waħda dħalna fl-Unjoni Ewropea, il-Malti sar wieħed mill-lingwi uffiċjali u kien hemm qisu qawmien għall-lingwa Maltija. U fl-istess żmien kien hemm ħafna iktar, bdejt nara ħafna iktar pubblikazzjonijiet, kien hemm ġenerazzjoni ta' kittieba ġodda, ġenerazzjoni ġdida ta' kittieba, jisni bdejt nara din. Fl-istess ħin naħseb ukoll f'dak iż-żmien qisu l-inizjament bdiet bil-Festival tal-Letteratura Mediterranja. Kien hemm ħafna affarijiet għaddejjin illi jiena vera serħuni għax literalment kont qed naħseb illi il-Malti ma nikdbuħx, nitkellmuh ikolli nagħmel, nitkellmu ħażin ħafna Malta li nirreferu ħafna, nużaw ħafna kliem. Kont inħossi li ma nafux ngħidu sentenza sieħa bil-Malti. U dik kienet tweġġani ħafna. Dal-aħħar isni m'għadniex ċerta minnha l-ħaġa, ma nafx. Qed nibża ftit mill-lat ta' forsi
l-industrija tal-kodba jista' jkun li qed bagħti ftit bħalissa minn lat ta' li in-nies tant għandhom x'jaqraw online illi forsi qed jixtru inqas kodba. Ma nafx din hija iktar x'naħseb jiena. Jista' jkun li qed jaqraw inqas f'daqqa waħda u allura l-pubblikaturi Maltin qed isibu aktar diffiċli biex jieħdu riskju biex jippubblikaw. Jien għandi dak l-inkwiet illi jista' jkun li qegħdin f'fażi fejn qed nibżgħu ftit u ma nixtieqx li jiġri dan. Well, that's fair enough. You can always check out their trip advisor page. Huh? Bonġu. Sekonda. Is-soltu? Iva kjoċbok. Brazil, Ethiopia, Guatemala. Għamlek l-istess għaddar? Għax-xogħol. U iva, l-istess. Mela le. Idfnu sewa. Grazzi. Urali kien tajjeb. Good morning. Yes, the stove is out of order again. Can I offer you some instant? Are you okay? Yeah, I'm fine, thanks. Yeah.
Tell me about it. Les dak ir-rapport TPS. Għax, daqxejn twil. Ilek 3 sigħat fuq dak ir-rapport. Le, għax. Lesti. You look tired. Figured you'd want a coffee. Thanks. I know you're not a fan of instant, but Thanks. there you go. See you later. Espresso kjoġbok. Merlin. Hu paċenzja. Superior Giant, Guatemala, French Press. Ma tishrobx kafe. Tip is-serjetà.